L-istudenti u l-edukaturi Maltin se jibbenefikaw minn sistema teknoloġika u riżorsi ta' klassi dinjija, dan grazzi għal ftehim milħuq bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-Oracle Academy, kumpanija waqfa fl-Istati Uniti u toffri l-għodot u sistemi teknoloġiċi lil 6,300,000 student fi 15,000 istituzzjoni edukattiva inferxa f'128 pajjiż. L-istudenti minn 8 snin il-fuq fl-iskejjel primarji, sekondarji, MCAS u università se jkollhom aċċess għal sistema teknoloġika li tgħinhom fit-tagħlim tagħhom. Il-country leader ta' Oracle Malta, Michael Balzan, spjega kif din is-sistema teknoloġika tgħin lill-istudenti għal meta fil-futur ikunu fid-dinja tax-xogħol. Mhux biss it-tfal imma anke l-għalliema tagħhom u bażikament fuq din il-platform se jsibu taħriġ li jista' jkun użat fil-klassi, se jkun hemm ukoll software li jkunu jistgħu bih jitgħallmu it-teknoloġija kif taħdem, kif wieħed jipprogramma, kif wieħed juża ħafna mill-affarijiet huma innovattivi ħafna, qed nitkellmu fuq AI, qed nitkellmu fuq machine learning, qed nitkellmu fuq big data, ġifieri qegħdin hemm affarijiet tal-aħħar teknoloġija li ovvjament għadha pita għadha dawn it-tfal se jsibuhom fuq il-post tax-xogħol. L-għalliema se jingħataw taħriġ kif iħaddmu din is-sistema teknoloġika. L-għalliema ovvjament huma il-partners tagħna x'dan huma se jkunu qed jaċċessaw il-materjal, jaraw x'japplika għall-istudenti tagħhom, ovvjament jieħdu dak li hemm bżonn minn fuq is-sistema. Jiġifieri dawn it-teachers se jkollhom bżonn tagħlim biex ikunu jistgħu jużaw is-sistema, ovvjament jieħdu l-benefiċċji kollha li hemm inklużi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo għal dan il-ftehim jixed l-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb il-kwalità tas-sistema edukattiva tagħna u joħodna għal livelli jmiss. Dan kif qed isir permezz tal-inizjattiva My Journey li tinkludi dħul tal-att ta' suġġetti ġodda. B'reazzjoni għal kritika tal-Union tal-Għalliema, l-Ministru Bartolo qal li fi frar huwa ppjanat li jsir programm ta' taħriġ għall-għalliema li jixtiequ jgħallmu dawn is-suġġetti u fil-ġimgħat li ġejjin se joħorġu diversi sejħiet pubbliċi għall-edukaturi sabiex jgħallmu dawn is-suġġetti. Il-dikjarazzjoni tal-MUT qed nara daqsxejn eżaġerata u tal-aħħar tad-dinja. Għadduk min iwiss biex tajtek għaliex aħna għandna proċess biex naraw kemm tfal se jażlu dawn is-suġġetti u allura mbagħad inkunu nafu kemm għandna bżonn għalliema għal dawn is-suġġetti u sa dan it-tant isir it-taħriġ biex dawn is-suġġetti ikun hemm min jgħallimhom. Ġifieri il-proċess għaddej u nkunu nafu kif se nibqgħu meta joħorġu s-sejħiet u jsir l-għażla meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.